Għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil l-iktar ħaġa importanti li mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew il-partiti politiċi ġew Qabel konna nitilfu. 10 snin ilu tlifna 3 kontra 2, 5 snin ilu tlifna 4 kontra 2, din id-darba ġibna draw. Waqt li kienet juhsem f'attività politika fil-Gażin Nazzjonalista ta' Flerdeli, Busuttil qal li huwa gburi bir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew għax il-Partit Nazzjonalista ġidro u tella t-tielet siġġu. Minkejja illi ħriġna s-sena li għaddiet minn telfa li hija storika għall-ewwel darba f'10 snin tellajna t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Iżda fl-istess attività politika, l-Europarlamentari David Casa li issa nħatar kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jiena meta tlifna għax iridu nammettu li tlifna lil ħadd. Waqt li qal il-Partit Nazzjonalista ma jistax iserraħ rasu bit-tielet siġġu. U rridu dan it-tielet siġġu ma jserħilniex rasna illi kollox huwa tajjeb. Il-Partit Nazzjonalista tilef dawn l-elezzjoni, tilef beluf kbar. Waqt din il-laqa Simon Busuttil li prova jiġġustifika d-deċiżjoni tiegħu li għażel lil David Casa sabiex ikun il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista minkejja li l-Europarlamentari Roberta Metsola kienet dik l-iktar li ġabet voti. David ilu 10 snin membru tal-Parlament Ewropew. Roberta hija ilha sena biss. Minkejja li Simon Busuttil qal li f'din l-elezzjoni l-partiti politiċi ġewdro, Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista se jintelab kuraġġ, se jkun umli u se jisma' lin-nies. Busuttil qabbel l-Partit Nazzjonalista ma' atleta. Dan il-video kien jismu Never Give Up Race. Ma nafx hekkawx minn minnkom illi raħ. Jekk le fitxuh u warawh. U dan il-video, il-YouTube, iġiblek tiġrija bejn 4 atleti madwar trek ta' tiġrija. 4 atleti nisa illi mad-daq tal-pistola, mal-isparar tal-pistola telqu jiġru. U dik li kienet fuq quddiem wara parti mid-dawra, fuq trek ta' tiġrija, żelqet. Waqat u ovvjament it-tlieta l-oħra qabżuha. Intkom x'kontu tagħmlu li kieku kontu minn floka? Ħanajdilkom x'għamlet. Għamet, komplet tiġri u rebħet it-tiġrija. Bl-istess mod se jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Allura iva, il-Partit Nazzjonalista jista' jerġa' jqum fuq saqajh, jerġa' jibda jiġri u jerbaħ it-tiġrija.